Kif fadal inqas minn xarejn għall-inawgurazzjoni tal-ewwel Malta Biennale, jinsabu fl-qawwa tagħhom il-preparazzjonijiet għall-armar tal-padiljun prinċipali, il-padiljuni nazzjonali u l-padiljuni tematiċi u fl-isfond ta' dawn il-preparamenti. Il-President ta' Malta żar il-Muża fejn seta' jara aktar minn qrib ix-xogħol li issa daħal fit-tieni fażi tiegħu. Il-President Vella qal li jinsab kemm sorpriż kif ukoll kuntent b'kif sejrin il-preparamenti għal Malta Biennale 2024. Kif jgħidu bl-Inglis, happily surprised u Professor Sin kontent. Happily surprised għaliex ħadd ma kien jistenna li wara l-ewwel attentat ta' Malta biex torganizza Biennale ta' dal-livell ikollha dar rispons. Xi ħaġa li anke qed ikun rifless fil-medja internazzjonali. U kuntent għaliex ovvjament jidher ċar minn issa li ħajkun suċċess. Suċċess kemm minn numru u kemm anke mill-kwalità ta' min qed jipproponi li jieħu parti. Apparti ġifieri l-eżibituri individwali anke l-pajjiżi li huma interessati li jkollhom pavilions, u m'għandix dubju li dan marbut mal-wild kbir kulturali li għandna li ovvjament illum jagħmel parti kbira mill-attrazzjoni għat-turiżmu li għandna. Dil-Biennale ħad tkompli żżid xi ħaġa iktar riċenti, però fl-istess ħin torbot l-antik mal-preżent. Il-President Vella irrimarka wkoll dwar in-natura kollaborattiva ta' dan l-avveniment li mhux biss jiġbor flimkien artisti multidisciplinari kontemporani minn madwar il-globu iżda jaqgħod ukoll il-wirt storiku ta' Malta mal-arti kontemporanja u għall-ewwel darba jibdel diversi siti ta' wirt ikoniku fi spazji ta' eżibizzjoni. Dan fil-waqt li wassal l-arti lin-nies u mhux bil-kontra. Intant, fi stqarrija Heritage Malta qalet li l-antiċipazzjoni għall-avveniment tas-sena poġġiet lil Malta fost l-ewwel 10 destinazzjonijiet kulturali Ewropej għall-2024. Tennija li skont il-ġurnal The Guardian qed tola fil-komunità kulturali internazzjonali. Mario Kutajjar, iċ-Chairman ta' Heritage Malta min-naħa tiegħu spjega li bħalissa qed jintażlu l-artisti parteċipanti u l-padiljuni nazzjonali hekk kif fi żmien xarejn Malta ser tkun qed tinbidel f'ċentru ta' innovazzjoni u kreattività b'80 artisti internazzjonali itella spettaklu fuħut mill-aktar siti storikament sinifikanti fil-Mediterran.